Waqt il-ftuħ tal-EU Startups Summit li ikun ospitat għat-tieni sena f'pajjiżna, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar regolamenti ġodda taħt il-kunċett ta' Startup Framework. Dawn ir-regolamenti se jwasslu għat-twaqqif ta' Startup One-Stop Shop u l-kumpaniji li jissodisfaw il-kriterji ta' eligibilità li jiddefinixxu startup se jaċċessaw appoġġ żviluppat apposta. Dr. Abela spjega l-inizjattiva waħda se tinvolvi titjib fl-inċentivi ta' Share Options u Share Awards. F'dan l-avveniment li tisir bejn il-ħamis u l-ġimgħa f'Dar Mediterrana l-konferenzi, Malta qed tilqa' aktar minn 2000 delegat minn madwar l-Ewropa u lilin. Il-Prim Ministru tkellem dwar diversi temi fosthom it-tibdil fil-klima, it-transazzjonijiet diġitali u sfidi ekonomiċi u ġeopolitiċi komplessi. Madankollu l-Prim Ministru aċċenna li f'kull sfida l-startups jistgħu jkunu katalisti kruċjali għall-bidla. Rimarka li kull innovazzjoni minn enerġija nadifa u fintech sa' intelligenza artifiċjali u bioteknoloġija tibda bħala idea li b'dedikazzjoni u ħafna xogħol tista' ssir realtà. Il-Prim Ministru elenka trasformazzjoni ta' Malta fl-aħħar 10 snin minn ekonomija tradizzjonali għal ċentru dinamiku ta' innovazzjoni u faħħar ir-rwol sinifikanti tal-Malta Enterprise li appoġġjat aktar minn 190 startup fl-aħħar 5 snin. Hawn elenka li dawn ħolqu miet ta' impjiegi ta' kwalità għolja madwar diversi setturi. Dawn ir-riżultati ġew ukoll iċċertifikati minn rapport tal-European Startup National Alliance fejn Malta tikkwalifika fir-rapport fil-lista l-pajjiż tal-startups innovattivi fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru temm l-indirizz tiegħu billi ħeġġeġ il-kollaborazzjoni fost l-stakeholders kollha u appella lill-investituri lil dawk li jfasslu l-politika u lill-intraprendituri biex jaħdmu flimkien ħalli jikkultivaw ekosistema fejn l-innovazzjoni tirnexxi. Dan l-avveniment ewlieni organizzat wara il-pubblikazzjoni diġitali influenti EU Startups iservi bħala pjattaforma fejn tlaqqa flimkien diversi intraprendituri tar-reġjun u ilha issegwi x-xena tal-startups tal-Unjoni Ewropea mill-2010. Konferenzi passati simili ittellu f'diversi bliet fil-Ġermanja u Spanja qabel ma stabbilixxiet ruħha f'Malta s-sena li għaddiet.